Il-Mosta se tara 13 il-proġett ta' tisbieħ f'żoni urbani b'investiment ta' aktar minn €1,000,000 mill-Fond għall-Iżvilupp tal-Ippjanar. Dawn jinkludu tisbieħ tal-pavimentar ta' toroq dojoq f'żoni differenti tal-lokalità, fosthom triq Charles J. Vassallo, Sqaq Xorxa, triq Dun Mikil Xerri u triq San Anton Abbati u anke l-installazzjoni ta' ġim fuq barra. Is-Sindku tal-Mosta Romilda Zarb spjegat li parti minn dan il-proġett hemm il-kunċett tradizzjonali. Per ikollna ċans li wkoll naraw l-installazzjoni ta' fanali tradizzjonali matul il-toroq kollha li kien jonqos biex bekk inkunu qegħdin naqdu it-toroq kollha minn fejn tgħaddi l-purċissjoni tal-Ġimgħa Kbira. Sa minn Jannar tal-2017 l-awtorità ffirmat 129 kuntratt mal-kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi li kopru total ta' aktar minn 12,700,000 euro. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega li saru diversi investimenti permezz ta' dan il-fond biex itejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u biex joħolqu ambjent aktar sostenibbli. Tinkomplu nimxu lejn id-direzzjoni ambjentali li ħadna. Qegħdin naraw dal-Kunsill Lokali sal-lum ħa 13 il-proġett mid-DPF illi jmissu mal-1,000,000 euro.